L-artist Richard Saliba qed jippreżenta għandna wirja retrospettiva fis-Soċjetà Maltija tal-Arti. Wirja li taħodna lura għall-ewwel xogħlijiet tiegħu eżepjuti fl-1975 fil-Mużew Nazzjonali tal-Arti. Bi-pjaċir Soċjetà tal-Arti qed tilqa fis-swali tagħha x-xogħlijiet ta' Richard Saliba. Richard Saliba huwa veteran fix-xena tal-arti u ilu jaħdem fil-pittura u fl-inċiżjoni għal dawn l-aħħar 50 sena. Għalhekk dil-wirja fil-fatt tinkorpora xogħlijiet li jmorru lura xi retrospettiva għas-sebgħinijiet uħud mix-xogħlijiet tiegħu tal-ewwel fażi tal-karriera tiegħu u wkoll xogħlijiet li qed jagħmel bħalissa reċenti. Allora interessanti li f'din il-wirja qed naraw dialogu bej xogħlijiet li jmorru lura ħafna u xogħlijiet li huma riċenti ħafna. Li naħdem fil-pittura minn mora 1960s, però bdejt l-ewwel exhibition li kelli fil-1975. U minn dak iż-żmien imxejt u għamilt ħafna iżjed wirjiet b'temi differenti u b'iżvilupp ikoll bej qabel kont naħdem ftit figurattiv u mbagħad bdejt fuq il-landscape u l-landscape kienet diversi styles, ġifieri l-ewwel kienu daqsxejn tradizzjonali u mbagħad lib tal-hard edge minn hemmhekk u mbagħad immur tal-xogħol ta' astratt u minn hemmhekk għalġajt ritornajt għal-pajsaġġ, però bil-valuri daqsxejn differenti, il-ħardex sibtu daqsxejn naqqaslu l-intensità tiegħu u biex nuri wkoll il-valuri kromatiċi li huma possibbli li jsib fil-kampanja u fil-pajsaġġ Malti. Ħaġa importanti fix-xogħol tiegħi wkoll li nara jiena mhux importanti li impingi, per eżempju, veduta li kulħadd jista' jara fax, nieħu il-valuri u il-kwalitajiet li huma komuni fil-pajsaġġ Malti, però naqadhom flimkien b'daqsxejn mod iżgħet liberu milli impingi dak li qed nara fil-post. Bażikament hawnhekk għandna 40 biċċa xogħol fuq 40 biex nkun aktar preċiż u li huma pittura u inċiżjoni. Interessanti li naraw kif dan l-artist jagħżel ċerta narrattivi partikolari u fil-fatt l-elementi primari tax-xogħol ta' Richard huma l-pajsaġġ u l-astratt. U fil-fatt iffukajna ħafna iżjed fuqhom. Ovvjament inkorporajna l-xogħlijiet l-oħra biex nagħtu niċċa żgħira ta' informazzjoni fuq kif l-artist għażel ċerta stejji, ċerta kunċetti, ċerta temi u fil-fatt qed noħolqu dan dialogu biex ngħidlek. Interessanti wkoll li tara li l-element primarju fix-xogħol tiegħu huwa l-kulur. Ġifieri meta tara x-xogħol flimkien, apparti li tara l-idiosinkrasiji il-karattru tax-xogħol, tara wkoll li element primarju li jorbot flimkien dawn ix-xogħlijiet huwa l-kulur. Illum speċjalment anki ħabba l-kwistjoni tal-COVID, ħdimt għamilt 4 xhur 5 xhur naħdem ġol l-istudio biss u għamilt rinnexxi li għamilt ħafna wkoll xogħol figurattiv ta' figuri u allura minn hemmhekk kont sodisfatt ikolli li dan iż-żmien ma ħlejtux, ma għamiltux għal xejn, ma kienx għal xejn.